Ħbiberiji, inklużjoni u l-ġlieda kontra s-solitudni kienu fil-qalba ta' diskussjoni miftuħa bejn żgħażagħ bid-Down Syndrome f'attività li saret bħala parti mill-avvenimenti marbuta mal-Jum Dinji tad-Down Syndrome li jitfakkar kull sena fil-21 ta' Marzu. Il-laqgħa li saret fil-Jake Vella NGO Hub laqgħet lill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia ma' membri żgħażagħ tal-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down Syndrome f'ambjent informali u sigur fejn setgħu jaqsmu esperjenzi personali u idejat dwar xi jixtiequ jaraw jinbidel fis-soċjetà. Matul id-diskussjoni iż-żgħażagħ tkellmu b'mod miftuħ dwar il-ħbiberijiet tagħhom, il-ħtieġa li jħossuhom aktar inklużi u l-isfidi li xi drabi waslu għal sentimenti ta' solitudni. Is-solitej iċċelebraw is-saħħaħ. Aħna niċċelebrawha bil-kundizzjonijiet li għandi jiena u aktar suċċessi fil-ħajja tagħna. L-attività servit bħala spazju fejn il-vuċi tagħhom se tinstema' direttament filwaqt li ġew imħeġġa jipproponu soluzzjonijiet biex tissaħħaħ il-parteċipazzjoni tagħhom fil-komunità. Din l-inizjattivi apparti minn ħidma kontinwa tal-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down Syndrome biex tippromovi l-inklużjoni permezz ta' programmi li jsaħħu l-konfidenza, il-ħiliet tal-komunikazzjoni u l-kapaċità li jitkellmu dwar id-drittijiet u l-esperjenzi tagħhom. Il-President tal-Assoċjazzjoni Joanna Sherry qalet li dawn l-ispazji huma essenzjali biex jinbidlu l-perċezzjonijiet fis-soċjetà dwar il-potenzjal ta' persuni bid-Down Syndrome. Il-ħidma tagħna li tkun li persuni b'diżabilità b'Down Syndrome ikollhom il-fakultà li jitkellmu huma għalihom infushom li jgħidulna huma x'nixtiequ għax bħalma għandna t-tema ta' din is-sena ma rridux li jkollhom solitudni, allura jridu jkollhom gruppi fejn jiltaqgħu u jieħdu pjaċir flimkien u jagħmlu dak li jixtiequ. Il-Ministru Giulia Farrugia qalet li fil-qalba tal-politika tal-Gvern hemm il-prinċipju li kull persuna tgħix b'dinjità, vuċi u opportunitajiet indaqs. Saħqet li laqgħat bħal dawn huma kruċjali biex jinstemaw direttament l-esperjenzi taż-żgħażagħ u tkompli tinbena soċjetà fejn kulħadd iħossu inkluż u apprezzat.